lejk nittajjar bil-sibtijek kull filgħodu mal-inqu ix-xemx il-ġmil ta' wiċċek illi sebbaħ il-ħolqien iselmulek l-art fis-sema kull filgħodu bl-ogħla l-sir ja Mulejja Music High. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qudiesa llum se nofruha l-irwieħ ta' Doris u Charles Vella u Joe Mifsud. Nilqawkom fis-Santwarju ta' Marija fid-Dar ta' Marija għal din is-seba' erba' kważi qegħdin fin-nofs ta' dawn l-erbgħat bit-tħejjija għat-tluħ tagħha fis-sema'. Nilqgħu wkoll magħna permezz tal-streaming lill-immigranti tagħna mifruxejn madwar il-kontinenti kollha, speċjalment lil dawk tal-Awstralja li ħafna minnhom isegwuna minn Sydney u minn Melbourne. Insellmu b'mod speċjali l-ħutna ta' Bacchus Marsh ġewwa Melbourne li llum ukoll jiċċelebraw dawn l-erbgħat fis-santwarju tagħhom. Ħuti nar fuq ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajtna l-Verġini mqazza Marija bħala eżempju ta' mħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek jew tħares bħala l-preċett tal-imħabba, tingħata l-qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin, ħad tkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim it-tieni ittra ta' San Pawla Apostlu lil-Korintin. Ħuti, tant aħna għandna qalbna qawwija quddiem Alla permezz ta' Kristu. Mhux li aħna minn nfusna għandna l-ħila naħsbu li xi ħaġa ġejja minn nfusna. Il-ħila tagħna ġejja minn Alla, li tagħna l-ħila li nkunu ministri tal-patt il-ġdid. Il-patt mhux tal-ittra imma tal-Ispirtu, għax l-ittra toqtol imma l-Ispirtu jagħti l-ħajja. Issa jekk il-Ministeru tal-Mewt imnaqqax fil-ġebel kien hekk imdawwal bil-glorja li wlied Iżrael ma setawx iżommu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba fid-dija ta' wiċċu u din ma kinitx għal dejjem, kemm aktar ikun imdawwal bil-glorja il-Ministeru tal-Ispirtu. Jekk il-Ministeru tal-kundanna kien imdawwal bil-glorja, kemm aktar jiddi bil-glorja il-Ministeru tal-ġustifikazzjoni. Anzi, minn daqshekk, dak li darba kellu l-glorja ma kellu glorja xejn dejn il-kobor bla qies tal-glorja ta' issa. Jekk kien imdawwal bil-glorja l-Ministeru li kellu jgħaddi, kemm aktar hu mdawwal bil-glorja dak li għandu jibqa'. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħir lil Mulej Alla tagħna. Ixteħtu quddiem mirfes riġleh għax hu qaddis flimkien. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Mosè u Aaron fost il-qassisin tiegħu u Samuel fost dawk li jsejħu ismu kienu jsejħu l-Mulej
u hu iweġibhom flimkien Qaddis Mulej Alla tagħna. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom, kienu jħarsu l-preċetti u l-liġi li tagħhom flimkien Int Qaddis Mulej Alla tagħna. Mulej Alla tagħna, inti smajthom, int Alla li tgħader kont għalihom, iżda tħallast bl-imġieba ħażina tagħhom flimkien Int Qaddis Mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-Mulej Alla tagħna u nxteħtu quddiem l-għolja mqazza tiegħu għax qaddis hu il-Mulej Alla tagħna. Int Qaddis Mulej Alla tagħna. Jekk jogħġobkom qumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-modijiet tiegħek għallimni Mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu x'en taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqagħkom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żarittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-Mulej. Illum qegħdin nimmeditaw lil Marija bħala ġbija u Omm il-Knisja. Nimmeditawha biex nitalmu minn dan it-titlu, minn din il-missjoni li għandi. Aħna nafu illi fuq is-salib Kristu tajinna bħala omna. Mhux biss bħala omna biex tieħu ħsiebna, ma bħala omna biex tallimna l-om tagħna li jenna tmexxina fis-sewwa u tallimna l-affarijiet illi jġibu l-veru ferħ, jġibu l-veru paċi. Marija bħala Omm il-Knisja tgħallem lill-imam din kollha, jiġifieri li jenna l-koll. U f'din il-quddisa, f'dal-prefazzju li ngħidu qabel it-talba Ewkaristika, fil-bidu tat-talba Ewkaristika, insibu dan il-kliem sabiħ illi Marija hija l-ewwel nett il-Verġni li tisma', mbagħad hija l-Verġni li titlob, il-Verġni li tobdi, il-Verġni li toffri u l-Verġni li tisar, dawn il-ħames azzjonijiet. Marija hija l-Verġni li tisma'. Għaliex? Għaliex tħaddam bil-ferħ il-kelma, tożza f'qalba u taħseb bejna u bel-oħra. Kemm għandna bżonn illi jinsibu ħin biex noqogħdu bi kwietna, biex nikkalmaw is-sentimenti ġewwa fina u nħallu li r-ruħ tagħna tisma' il-kelma tal-ħajja. Allura l-ewwel domanda illi nagħmlu lilna nfusna quddiem din l-azzjoni tal-Verġni Marija hi l-Verġni li tisma' kemm qed insibu żmien fil-ħajja tagħna biex inħallu lil Alla jkellimna. Din hija l-ewwel biċċa talba u xogħol li jridu nagħmlu illum ngħidlu mulejtini iktar żmien ħalli niltaqa' miegħek permezz tal-kelma u nisemek fejn mhux bil-widnejn tal-ġisem imma bil-widnejn tar-ruħ. Marija hija l-Verġni li titlob. Għandna dak l-innu sabiħ barra li apparti dal-innu meta l-Anġlu Gabriel jidrilha biex jitija l-aħbar isiba f'mument ta' talb fil-preżenza ta' Alla. Imma mbagħad meta tinduna bl-ġubijiet kbar li l-Mulej għamel magħha tinfex f'dak l-innu ta' ferħ li huwa l-Magnificat. Kemm għandna bżonnu dan il-Magnificat personali tagħna li aħna wkoll irroddu ħajl lil Alla għall ġubijiet kbar li jagħmel magħna. Kultant maħniex konxi biżżejjed kemm ħabna Alla u kemm għaddina mit-toroq tiegħu biex iwassalna biex niltaqgħu miegħu u fl-istess ħin nibqgħu fl-imħabba tiegħu minkejja d-diffikultajiet kollha.
Allura jekk inhi l-Verġni li titlob lil din l-malma tal-fidi, ejjew nitolbuha wkoll biex lienna tgħallimna kif għandna nitkellmu ma' bina Ġesu. Ej il-Verġni li tobdi, jgħidilna l-prefazzju, tnissa liben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib titħabba li b'dejn is-salib tindumna li l-om tal-poplu tal-patt il-ġdid u titabba b'dan il-pejs. Aħna wkoll kull wieħed u waħda minna għandna missjoni x'naqdu fil-ħajja tagħna. Kulħadd skont is-sejħa partikulari tiegħu. Ejjew nitolbu lil Mulej biex dan il-Ministeru nkunu nistgħu naqduh b'ubbidjenza għall pjan tiegħu, ejja ma niddubitawx fil-pjan tiegħu ta' mħabba. L-Verġni Marija ma ddubitax. Ratet fi xkejl imma għadet b'ubbidjenza. Ħajkun minni skont kemmtek. Il-Verġni Marija tgħallimna illi quddiem il-pjanijiet tal-Mulej min-naħa tagħna u jistenna ċediment li aħna nċiedu quddiem, li aħna ma nsibulux diffikultajiet, illi aħna ma nitnikrux biex nagħmlu il-pjan tiegħu. Hija l-Verġni li toffri tidher quddiem fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa li ħajtu joffrija b'sakrifiċċju fuq l-għowda tas-salib. Jgħidilha x'mun dan se jkun ilqgħu minnu l-waqa' ta' ħafna f'Iżrael. Imma hi xorta waħda waslet hemm biex toffrih lil Alla. Dak bina illi hu bina tassew hija toffrih fil-missjoni u stess ifakkara meta tgħidlu għaliex għamilt innek wara 3 ijiem tfittxu ejju żewġa Ġuseppi. Ma tafux li jrid inkun f'dar missieri illi jien għandi missjoni x'naqdi, imma l-Verġni Marija toffrih mill-ġdejt kemm importanti illi aħna noffru l-ħin tagħna, id-disponibilità tagħna, l-isforzi tagħna, is-sentimenti tagħna biex il-Mulej jużhom għalmejn mhux għalina l-interessi personali imma l-ġid tal-oħrajn. Għal tant nies li għandhom bżonn kelma ta' faraġġ bħal huma l-morda eżist tagħna. U fl-aħħar nett hija l-Verġni li tisar. Tistenna bla qiegħda il-qawmien mill-imwiet tal-liben tagħha u brabta sħiħa mar-rieda tiegħu tistenna wkoll il-miġja tal-Ispirtu Santu. Nistaqsu lilna nfusna, imma ġo fina hemm sara qegħdin nistennew aħna lil xi ħadd, qegħdin nitħejjew u nistennew bħerqa illi xi darba ħanaraw il-wiċċ għażiż tiegħu. Meta niġu hawnhekk insibu konsolazzjoni kbira meta nħarsu l-wiċċ mirakulos tal-Verġni ta' Pinu. Imma dak il-wiċċ huwa biex bija ta' dak li tassew il-Verġni Marija. Tgħidilha ġewwa Lurt lil Santa Bernardina ma nagħmlekx kuntenta f'din l-art, imma nagħmlek kuntenta fid-dinja li għad trid tiġi. Kemm aħna nistennew bis-serjetà dan il-mument fejn il-Alla se ngawduh wiċċ imwiċċ flimkien mal-qaddisin tiegħu. Eżis, aħna bħala Knisja lemm mexjin. Allura ejjew nitolbu l-Verġni Marija fil-ġurnata tal-lum f'dan it-titlu sabiħ ta' Marija ġbija u Omm il-Knisja biex tagħtina minn dawn il-5 azzjonijiet illi meditajna flimkien. U dan li meditajna nitolbuh li jseħħ tassew bil-qawwa tal-Ispirtu Santu kemm fina u kemm fl-eżiż tagħna. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-Mulej f'dan il-jum fejn qegħdin nimmeditaw lil Marija bħala ġbija u Omm il-Knisja ejjew bħala wlieda eżis irresqula t-talbiet tagħna. U Verġni Marija, aħna nitolbuk biex taqlanna l-grazzja mingħand ibnek Ġesu illi aħna ma nkunux insara ta' nofs kedda, ma nkunux insara li nagħmlu kompromessi mal-kuxjenza tagħna, imma quddiem il-kelma tiegħek ma nitnikrux u nagħmlu dak li jrid minna ibnek Ġesu. Nitolbuk għalina hawn preżenti f'din is-seba' erba' tiegħek biex minn hawnhekk noħorġu b'teżor ġa qalbna biex inwettqu ftejt minn dan it-tagħlim li twasslilna hawn l-Knisja dwar il-virtujiet illi kellek f'qalbek. Nitolbu għal dawk fostna illi mhumiex imħeġġin biżżejjed fil-xandir tal-Vanġelu, fl-għajxien tal-Vanġelu biex minn hawnhekk noħorġu msaħħin u mħeġġejn bil-kelma tal-Alla
illi timbuttana biex nkunu xhieda ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Nitolbu kall-immigranti kollha tagħna, għal dawk speċjalment li diġà qegħdin fostna qegħdin hawn magħna biex bil-laqgħa tagħhom miegħek o Verġini Marija jintlew b'entużjażmu ġdejd jinżlu fil-fond tal-fidi tagħhom. Nitolbu għal ħutna u l-ħbib tagħna fil-kontinenti kollha speċjalment dak tal-Awstralja fejn hemm devozzjoni sabiħa lejk biex timlihom dan ispirtu Marjan u tagħmel illi bħal ibnek Ġesu jfittxu illi jxerdu l-kelma tiegħek lill-oħrajn. Nitolbu għal morda kollha tagħna, speċjalment nagħmlu talba speċjali għal ħuna fis-saċerdozju Dun Pawl Cardona li bħalissa jinsab rikoverat l-isptar u għandu ħafna bżonn it-talb tagħna u devot kbir tal-Madonna ta' Pino nakkumpanjaw fis-skiet tagħna bit-talb li nagħmlu għalih u għal dawk kollha li qegħdin iduru bih biex il-mulej jimleħ bil-kuraġġ f'dawn il-mumenti ta' martu tbatija. Fis-skiet ta' qalbna inħarsu lejn il-Verġini Marija u nippreżentawla l-morda kollha tagħna speċjalment dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta, l-anzjani tagħna, persuni li nafu bihom, persuni li għandhom bżonn it-talb u l-ħarsien ta' Omna tas-sema. Flimkien, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax li trid tajt mal-qudz tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament tas-salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnilek qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali ta' dik il-qima li bija aħna noffru lilna nfusna bħala sakrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj, għaliex fil-kobor bla qies tat-tjieba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni il-Verġni Marija bħal eżempju ta' qima vera. I-Verġni li tisma' tħaddam bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. I-Verġni li titlob tfakkar il-kobor tal-ħnina tiegħek kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għaż-żewġ arajjes u qalb waħda titlob flimkien mal-apostli kollha. I-Verġni li tobdi tnissa liben bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li jej l-Omm tal-poplu tal-Patt il-ġdid. I-Verġni li toffri tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa li ħajtu joffriha b'sakrifiċċju fuq l-għowda tas-salib. I-Verġni li tisar
tistenna bla qiegħda l-qawmin mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u fferħ kbir infaħruk u intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' d-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru il-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna illi nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Doris u Charles Vella u ġew mifsut li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. It-talb li għamilna fil-bidu tal-Quddisa, it-talb li għamilna waqt il-momenti tat-talbiet tal-fidejli, it-talb li għandna ġa qalbna illi ħafna drabi ma nsibux kliem biex nesprimuh. Ejjew npoġġu kollox quddiem il-missier tagħna tas-sema. Għandna ħafna min nitolbu u nitolbu bis-serjetà. Ħafna nies għaddejjin mit-tiġrib, nistgħu nkunu maħna stess, jew qrabatna, jew ħbieb tagħna. Dawk kollha li nafu li għaddejjin mit-tiġrib, speċjalment ħutna ġewwa l-Ukranja u r-Russja. Ejjew nitolbu l-missier biex fil-pjan tiegħu ta' mħabba jara x'jivvinta ħalli jressaqhom ma' xulxejn u jwaqqaf dan il-qerda, din il-qerda u dan it-tixrid tad-dem ta' żgħażagħ innoċenti li qegħdin joqtlu lil xulxejn. Ejjew nitolbuha bil-qalb illum din it-talba tal-missierna bl-interċessjoni wkoll ta' Ommna Marija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema
هكذا في الأرض. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر للمنوهات علينا، لا تدخلنيش في التجريب بس أهلسنا نطلبك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والهنينة تياك الباقي في زميننا باش نكونوا هيلسا دايم من الذنوب مهارسة من كل انكويت. احنا نستناو ونتماو لنا والمجيا السلفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تياك نهليلكم سليم، نعطيكم السلام تياي، لا تحارس لين ذنوبيتنا ازدهارس لين الفيدة الكنيسة تياك. أتيا استمولاء اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيش بالسلطان الدايم تدايم. الباقي تالمولاي تكون دايم معكم. أعطوا الباقي للشرشين. هروف تالا لتنحي ذنوبيت الدنيا هن علينا، هروف تالا لتنحي ذنوبيت الدنيا. مولاي يسوع كريستو بنا إلى النار الدنيا بالخدمة الإسبريت. دانو الهروف تالا دانو لينحي ذنوبيت الدنيا هن ينداو لوما مستيدنا لكلا تال هروف مولاي.
O Marija wis grazjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità nitolbu. Issa li ċċelebrajna l-mister qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek hija tħares bla qiegħda lejn il-Verġni mqazza illi tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Tlieta famarijiet lill-Madonna għal bżonnijiet tal-familji kollha tagħna, speċjalment il-familji ta' ċkejknejn tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija ntella s-sema bil-ruħ bil-ġisem, itlob għalina. Sultana tal-familja, itlob għalina. Infaħru lil Marija